Ir-razzjoni tagħna hija li dan huwa budget ta' kontinwità, m'hemm xejn ġdid ġa fih. Referenza minima għall SMEs, ġifieri ma semmewx in-negozji żgħar issemmew ftit li xejn. Nilqgħu ovvjament is-sussidju li ħajt kompla tal-fuels u tal-qmuħ tal-affarijiet kollha. Ebda proposta minn tagħna marat id-dawl f'dal budget, ġifieri ma nafx kemm il-proposta minna u laqat li għamilna xejn ma daħal minnu. Nilqgħu twessieħ tat-taxxa, tal-brackets tat-taxxa biss aħna stennejna li fil-programm elettorali tal-Partit Laburista kien hemm li t-taxxa għandha tonqos għan-negozji żgħar minn 35% għal 25%. U rridu nnotaw ukoll li d-diskrepanza li hemm bejn kumpaniji barranin li ħalsu 5% taxxa u l-Maltina 35% dik ma ġietx indirizzata. Nilqgħu il-paternal leave għal self-employed ukoll u t-targets tal-karbonu ħana ħsibna li dal-gvern huwa favur li naqsu l-karbonu. Imma minflok ħannaqsuh is-sussidju fuq l-electric cars minn 11,000 ħajinżel għand 8,000. U fl-aħħar nixtieq ngħid ukoll li hemm sfidi li ma ġewx indirizzati f'dal-budget. U x'ixtaqtu taraw differenti fil-budget proposti? Aħna tajna ħafna proposti, tifhem kien hemm ħafna proposti, ma l-proposti tagħna donnu dal-budget qisu għal low income biex inkunu servejna dawk li ħalsu it-taxxa tinqas. Hemm qiegħed issa fuq investimenti u dal-affarijiet kollha l-budget qisu hemm ħafna paġni ma m'hemmx sugu. U ħana stennejna li ħajkun budget iktar aħjar. U forsi sa semmi li xi proposti li intom issuġġerejtu u l-Gvern Laburista ma wettax. Suġġerejna anke fuq it-taxxa li jkun hemm il-self-employed ikun hemm threshold li jħallsu inqas taxxa biex inti tinċentivhom. Ftaħar fil-budget il-Gvern kemm daħħal taxxa u dat-taxxa tiddaħħalha wkoll mant in-negozji żgħar ukoll li daħħal taxxa iktar li hija tajjeb li huwa kulħadd iħallas it-taxxa, imma xtaqna li s-self-employed jissemmew iktar u jkollhom inċentivi iktar. Imma f'dal budget qisu s-self-employed x'irrajna x'intara kemm issemmew in-negozji żgħar huwa minimi ħafna.